Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem favur id-drittijiet u d-dmirijiet tal-ħaddiema. Wedu dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley waqt konferenza organizzata mill-Fera Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista fuq Radio 101. Adrian Delija qal li llum il-ġurnata għandna soċjetà moderna ta' skjavitu kif in-nies qed jaħdmu aktar milli jifilħu biex ilaħqu mal-ħajja ta' kuljum. Dinjità tal-ħaddiema li lin mill-flus li għalaw hija importanti ħafna kif inti titratta lil-ħaddiem bħala gvern u bħala employer normali. Żied jgħid li l-Oppożizzjoni qed tmur għand l-stakeholders biex jitkellmu magħhom dwar il-problemi li jaffaċċjaw. L-Oppożizzjoni se tgħaddi dawn il-proposti għand il-Gvern biex dawn jiġu implementati. Jekk il-Gvern jirrifjuta, Adrian Delija wiegħed li se jkun hemm biex jara li dawn jidħlu fis-seħħ. Dal-pajjiż qabad triq illi ma nafux fejn ħadd wassal. Fl-oqsma kollha, fit-trasport, fis-saħħa, fix-xogħol, ma nafux mingħajr numru, mingħajr pjan, mingħajr direzzjoni u jekk ikun hekk ikun hemm il-kajos. Clyde Pooley qal li x-xogħol huwa parti mill-identità tagħna u bekk għandu jagħtina d-dinjità billi wieħed ikollu paga diċenti għal għajxien diċenti u saħaq li l-ġlieda kontra l-korruzzjoni hija wkoll ġlieda għal ġustizzja f'kull qasam. Aħna nibqgħu insostnu illi rridu aktar xogħol iva imma xogħol ta' kwalità aħjar. Jiġifieri kif kienet jgħid tant tajjeb il-kaptan aħna meta nitkellmu fuq xogħol, ix-xogħol mhux biss mezz illi inti tgħix, mhux biss mezz ta' subsistence kemm għall anqas tkun tista' teżisti, imma xogħol huwa espressjoni tal-individwu. Allura fih ċerta importanza ġifieri x-xogħol li tiklej xejn iva imma jtik l-identità. U allura qed ikoll li tik dik id-dinjità.